Nhar id-9 ta' Lulju tal-1944, il-vara titolari ta' San Sebastian ħarġet it-terq għall-ewwel darba fit-Toroq tal-Belt Pinto. 75 sena wara dan l-avveniment storiku, il-vara se tinħareġ mill-ġdid proċessjonalment fil-jum liturġiku ta' San Bastian nhar il-Ħadd 20 ta' Jannar li ġej u se tittella fejn il-Vitorja fejn hemm dokumentat li xi darba żiet kappella dedikata lill-istess qaddis. Bħala preludju għal dan l-avveniment, fost ta' festeġġamenti lil parroċċa Bastjaniża flimkien mas-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian se jtellaw f'Jannar hija l-programm ta' mużika sagra tas-Sibt 12 ta' Jannar fil-Knisja Parrokjali ta' San Bastian f'Ħall-Qormi fit-8 ta' filgħaxija. Dan il-programm bit-tema Alla tagħna lilek u aħna ħabbejnik se jkun taħt id-direzzjoni tas-Sur Mas Dominik Darmanin li se jmexxi l-Banda San Sebastian flimkien mal-kor ta' tfal ta' Romina Vella. Fost ix-xogħlijiet li se jiġu segwiti kollha brabta mal-Qaddis Patrun, insibu siltiet mill-oratorju Sebastianus Christianus, kompożizzjoni tas Sur Mas Trejxi Berras, fuq kliem ta' Sebastian Saliba. Il-premjer tiegħu sar fl-2012 f'Dar il-Mediterran, fl-okkażjoni tal-150 sena mit-twaqqif tas-Soċjetà Filarmonika Pinto. War 13 sena mill-premjer fl-Istitut Kattoliku, il-mużika tal-musical Sebastian f'xogħol ta' George De Bono fuq kliem ta' George Saliba se terġa' tingħata l-ħajja b'esekuzzjoni ta' xi siltiet minnu. Mbagħad ikun imiss l-innu sinfoniku lil San Sebastian ta' Giovanni Gatt fuq kliem ta' Pawlu Sammut. Il-programm jalaq bit-tislima u l-innu popolari li San Sebastian, it-tnejn ta' Vincenzo Buġeja u l-innu Nselmunek Sebastian ta' George De Bono. Wara dan il-programm li jiftaħ il-festi speċjali lejlet l-20 ta' Jannar, fis-6 ta' filgħaxija ssir translazzjoni bir-relikwa tal-Qaddis Patrun mill-Knisja żgħira sal-Knisja Parrokjali li tkun segwita minn quddiesa u Marġ Birjus. Din il-ġimgħa ta' festi speċjali tinteb quddiesa solenni immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna f'jum il-festa liturġika fis-6 ta' filgħaxija. Il-vara ta' San Sebastian f'Ħall-Qormi hija xogħol tal-iskultur George Borch li skolpija minn zokk ta' siġra fis-sena 1938 fl-istil neoklassiku. Meta kienet lesta, il-vara kienet inżebet mill-pittur Tusson Busuttil u ġiet indurata mid-ditta Mallija Anċwiereb.